Insemmilkom merħba l-programm News.mt. Tliet ġurnalisti u l-Prim Ministru. Ix-xenarju li rajna waqt il-mistoqsija u tweġiba indirizzata appuntu mill-Prim Ministru Joseph Muscat. It-temi kienu varjati u anka tweġibiet. Insegwu. Malta li qed tinbidel din hija tema tal-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista għas-sena 2016. Konferenza li bdiet pjuttost differenti mis-snin preċedenti għaliex is-sessjoni ta' mistoqsijiet u tweġibiet tal-Prim Ministru Joseph Muscat ser isiru minn ġurnalisti ta' midja indipendenti, sinjal ta' partit miftuħ illi lest li jiddialoga ma' kulħadd. Permettu li nintroduċi l-persuna li ser tkun propju qed twieġeb għal dawn il-mistoqsijiet. Il-mexxej tal-Partit Laburista kif ukoll Prim Ministru Dr. Joseph Muscat. Dan il-gvern irnexxielu jagħmel differenza u kambjament fil-ħajja ta' ħafna nies. U li xi kultant noħduhom for granted jew li laqqas li wieħed jibqa' jitkellem dwarhom. In-nies ħaduha for granted li llum qed jirċievu kontijiet orħos, qed joħduha for granted li t-taxxa raħset, qed joħduha for granted ukoll illi għandek child care b'xejn, illi inti tieħu 5,000 euro jekk tmur biex ikollok l-ewwel dar li issa żdiedilek il-pensjoni. Dawn huma affarijiet illi għamel dan il-gvern fi 3 snin. Il-poplu naħseb jemmen lil-butu. Fl-aħħar mill-aħħar, jiġifieri n-nies jafu llum li għandhom aktar flus fil-but, kontijiet orħos, taxxa orħos, l-għoli tal-ħajja m'għadix tola daqs kif kienet tola qabel, avolja għad hemm prezzijiet illi qegħdin jolew jekk tmur tixtri l-ewwel dar għandek l-għajnuna bħala first time buyer, jekk inti qiegħed tinnegozja proprjetà illum għandek il-beħ ta' dik il-proprjetà u mhux dik il-proprjetà baqatlek fuq l-istonku li għandek il-pensjoni li qed tola jekk rridx taħdem għandek iċ-child care b'xejn li jagħtik mill-inqas 4,000 għal 6,000 euro fis-sena li qabel kont trid titħallas għalihom, jekk inti self-employed għandek taxxa inqas, jekk inti mara li ħriġt taħdem għall-ewwel darba għandek in-work benefit anke sa 1,000 euro għal kull wilt illi tista' toħodhom, jekk inti kont fuq il-benefiċċji soċjali u ħriġt taħdem ma nqatawlekx il-benefiċċji imma għandek il-benefiċċju jew parti minnu u l-paga li qed tieħu, in-nies b'buthom jirraġunaw u l-but juri li taħt dan il-gvern is-sitwazzjoni tal-pajjiż u tal-ekonomija u tal-familji hija aħjar milli kienet taħt il-gvern ieħor. L-ewwel nett, il-faqar huwa problema iva. Irnexxielna nibdew innaqsuh iva. Tajnih daqqa żgħira jekk tara l-istatistika, tajna daqqa żgħira l-istatistika tal-faqar. Biżżejjed le. Fejn huma l-ikbar żewġ problemi tal-faqar? Għandek tfal li jgħixu fil-faqar u hemmhekk daħħalna miżuri targetjati li huma targetjati l-iktar li naqdu ma l-attendenza fl-iskejjel. L-attendenza fl-iskejjel ma ċertu benefiċċji biex it-tfal joħorġu mill-faqar. Il-parti l-oħra, l-anzjani, x'għamilna żidna il-pensjoni minima. Biżżejjed le, rridu nagħmlu aktar. Bil-miżuri li qegħdin nieħdu, irridu naraw illi nollu l-livell tal-għajxin ta' kulħadd u l-iktar li huwa inkwetanti għalija u li huma ta' priorità huma in-nies illi ma tistax naqsilhom it-taxxa għax ma jħallsuwiex it-taxxa. Għax m'għandhomx dħul biżgħet biex jħallsuha, jien min huwa bil-minimum wage aħna neħħejnilu t-taxxa kollha. Kif ħanejnu iktar lil dan in-nies? Għax biex ngħin il-faxxa ta' fuq, faċli, naqqas naqra t-taxxa. Kif naqqasnija għal kull budget. Dan huwa gvern li f'kull budget naqqas it-taxxa. Ħankomplu insibu metodi li kemm jista' jkun ma jitfgħux pis fuq l-employers illi permezz tiegħu nkunu qegħdin ngħinu lil din il-faxxa tas-soċjetà. Aħna rridu nkunu il-moviment ta' dawk li jridu li jkollhom. Ta' dawk li jridu jimxu l-qoddim. Issa tista' tkun qed tagħmel l-iktar xogħol umli u trid li timxi l-qoddim u jirnexxielek li timxi l-qoddim.
U jista' jkun li għandek l-ikbar senjur fid-dinja ma għandux dik il-ħeġġa jimxi l-qudiem. Aħna irridu nkunu dak il-moviment bibni fuq in-nies li jridu jimxu l-qudiem f'ħajjithom. Sejħi l-aspirazzjoni, sejħi la mobilità soċjali, dan huwa esperiment soċjali u politiku u ekonomiku li qed jirnexxi, qed nieħu pjaċir li pajjiżi oħra qed jindunaw li qed jirnexxi, aħna ħankomplu nimxu l-qudiem mhux biss biex l-Ewropej jikkupjawna, jien irrid nimxi l-qudiem sabiex nuri li verament dan huwa l-aqwa pajjiż fl-Ewropa u hekk ħajsir. L-intervent u bix-xogħol li għamlet l-ITC, bix-xogħol li għamel il-Ministru tal-Edukazzjoni u x-xogħol Evarist Bartolo, fi ftit tal-jiem oħra ħankun qed niffirmaw ftehim formali mal-Malta Employers Association li qegħdin naċċettaw wasalna bi ftehim biex il-persuni b'diżabilità jkunu jistgħu jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Għalija din hija kruċjali, inti tista' tiggarantixxi l-integrazzjoni billi twassal jew iġġib indipendenza finanzjarja. U nemmen aktar minn qatt qabel li din hija rivoluzzjoni soċjali kbira li qed jagħmel dan il-gvern. Għall-10 darba f'din il-leġislatura irnexxielna li nraħħsu il-prezz tal-petrol u tad-diesel u li nżommuh stabbli b'mod sostenibbli. U jekk l-oppożizzjoni qiegħda tgħid illi mhux biżżejjed, jien naħseb l-aħjar paragun huwa li naraw il-prezz taż-żejt illum u naraw meta kien l-aħħar hekk il-prezz taż-żejt. Meta kien l-aħħar hekk il-prezz taż-żejt kien lejn Diċembru ta' 2008, jiġifieri fi żmien Gvern Nazzjonalista. Dak iż-żmien il-prezz tad-diesel kien 7 cents ogħla milli huwa llum bħalissa. Ifisser allura li bl-istess prezz taż-żejt aħna rnexxielna li l-prezz li qed iħallsu l-konsumaturi huwa anqas milli kien fi żmien Gvern Nazzjonalista. Il-kap tal-Oppożizzjoni f'dak kollu li jagħmel bħalissa joħroġ ċar kelma waħda huwa bitter. Bitter dak li jagħmel. Aħna m'għandniex naqgħu fl-istess nas, aħna m'għandniex inkunu bitter, aħna għandna nkunu better. Irridu nkunu aħjar dak li nagħmel. Nemmen b'saħħa sħiħa li dak li tixtieq l-oppożizzjoni bħalissa hija li titfana li nerġgħu nibnu il-ħitan madwar dan il-partit u madwar dan il-moviment li ma nkomplux nitkellmu man-nies u noqogħdu ngħidu qed tara meta tiġi jassiw in-no. Le, rridu nkomplu ninfetħu bħala moviment, bħala partit naċċettaw il-kritika ġenwina, mhux biss naċċettawha, naġixxu fuqha dik il-kritika ġenwina kif għamilna fuq l-American University. Il-kap tal-Oppożizzjoni għandu, u issa qed niskoprih iktar jien ukoll, għandu l-ikbar saħħa tiegħu li hija l-ikbar limitu tiegħu. L-ikbar saħħa tiegħu hija meta jikkritika u meta ikun negattiv. Jaf ikun kritiku b'mod negattiv b'saħħtu ħafna u iwassala dik is-saħħa. Imma dik l-ikbar saħħa tiegħu hija l-ikbar limitu tiegħu. Għax meta niġu mbagħad biex tgħidlu okay, mela dan il-gvern qed jagħmel il-ħażin illi qed tgħid inti. Int x'ħad tagħmel? Hemmhekk jeħel. L-ammont illi għandna bżonn biex nirranġaw il-difetti kollha strutturali li hemm fl-isptar kollu issa tela għal 150 miljun. Sewa mill-inqas 300 miljun aktar mill-istmat. Ħanejda ċar, għalija dik korruzzjoni, dik il-veru korruzzjoni illi kellna pajjiżna bħalissa qegħdin għaddejjin fuq numru ta' livelli. Il-livell legali ma wkoll il-livell tekniku. Qed nagħmlu prioritazzjoni ta' xogħlijiet li hemm bżonn li jsiru, li naraw li ma jkunx hemm periklu u li naraw li l-ewwel ma jitneħħaw għal periklu għal min jaħdem hemm u għal pazjenti li jkunu hemm u għal min jagħmel iż-żjarat hemmhekk. Jiġifieri dan m'hemmx għalfejn jsir ix-xogħlijiet kollha f'daqqa u x-xogħlijiet huma gradati fuq il-livell ta' imminenza ta' urġenza li għandhom bżonn. Jien meta issa ħammorru biex naraw minn fejn ħansibu dawn il-flus dal-150 miljun, taf x'inżomm f'moħħi dawk il-150 miljun stajt bnejt 10 tiskejjel f'pajjiżna. Bil-flus kollha illi ntefqu iktar fuq l-isptar qabel u plus dawn il-150 miljun, l-istima tiegħi b'wieħed u ieħor ħadkun sewwa aktar mill-istmat 500 miljun dal-isptar.
stajna nagħmlu t-toroq kollha ta' Malta u Għawdex kollha. In-nies qed jindunaw illi il-messaġġ li hemm min qed jipprova jwassal illi iż-żewġ partiti huma l-istess, jien ngħid b'dil-biċċa xogħol turi kemm mhux veru. Għaliex min-naħa ta' inkompetenza grassa 500 miljun monfuqin over and above kemm kien hemm bżonn jiġu minn fuqha biex kellna sptar li huwa żgħir li ħajkonna nirranġaw, li ħajkonna nkabruh, li jimnalla għandna s-sitwazzjoni li rranġajna f'St. Luke's u qed nirranġaw f'St. Luke's u fl-isptar ta' Għawdex biex ma jkollniex kriżi fil-qasam tas-saħħa tagħna u nies jistgħu jaraw mela. Nefqa ta' flus, sptar iżgħar, ma kontx tinqeda, mediċini out of stock, ma tinqedix mill-emerġenza, nies fil-kuruduri, ma tinqedix fil-ħin. F'sentejn u nofs biss bil-ħidma ta' Godfrey, ta' Chris, ta' Konrad, xem mediċini out of stock, innaqsu n-nies mill-kuruduri, qed jirnexxilna ndaħlu prattiċi ġodda, ħankunu qegħdin nibnu sptar ġdid, ħankunu qegħdin inġibu l-investiment għal St. Luke's, sptar ġdid f'Għawdex, Università Medika f'Għawdex, sptar ġdid fil-Smart City, ftaħna il-sptar tal-onkoloġija li kien waqa' lura u l-nies naħseb dan qed jaraw din hija d-differenza illi hemm bejn iż-żewġ partiti. L-oppożizzjoni tħobb titkellem dwar standards, jien naħseb saru esperti ħafna fid-double standards. Jien f'ħajti qatt ma għamilt libel kriminali u mhux ħanidħol f'din il-kontroversja bejn ċittadin privat u membru tal-oppożizzjoni. Imma xi ħbieb tiegħi avukati għamlu riċerka min għamel libel kriminali u sabu illi fil-bidu ta' snin 2000 kien hemm żewġ persuni interessanti ħafna illi għamlu libel kriminali. Wieħed minnhom kien Beppe Fenekadani illi għamel libel kriminali kontra ġurnalist, kontra Felice Aġus, fuq telefonata li nstemet fuq program ta' radio. Ma ddejjaq xejn dakinhar illi jagħmel libel kriminali. It-tieni persuna għamlet libel kriminali fis-sena 2000 kontra il-President tal-Partit Laburista, kontra Manuel Kuxkiri, kontra l-President tal-Labour Party ta' dak iż-żmien. Dil persuna li għamlet libel kriminali fis-sena 2000 kienet Simon Busuttil. Mela sewwa, pensjonant biex jieħu 5,000 euro cash il-bank ma jaċċettahomlux. U Simon Busuttil ħajaċċetta 100,000 nanċa ħadd mingħajr ma jaf minn fejn ġejjin. Hekk sew ukoll u dak li jkun jgħidlek mela il-bank ma jtini xejn u l-bank mhux ħajaċċettahom li. Immur għand il-Partit Nazzjonalista ma jsaqsini xejn u jagħtini li max Alla jbierek. Jien għalija dan huwa mod irresponsabbli ta' kif wieħed wara ddiskutejna għal tant snin fil-pajjiż mill-inqas 25 sena fuq liġi tal-finanzjament tal-partiti u ma sar xejn. Wara li għamilna sentejn diskussjonijiet fil-Parlament u barra u wasalna biex għandna liġi tal-finanzjament tal-partiti, dan huwa mod irresponsabbli u inaċċettabbli ta' kif wieħed idur ma' din il-liġi. U dak li ħanku qed nara jien fi żmien li ġejjin nibdew diskussjonijiet biex il-liġi tal-finanzjament inbidluha biex ninkludu u naraw li ninkludu anke s-self lil partiti politiċi b'dan il-mod. In-nies jistennew aktar minn għandna u li jridu fuq il-kwistjoni tal-Panama li semmejt inti, fuq il-kwistjoni ta' triq sekka. Dawn huma affarijiet li iddiżappuntaw li jaħseb wara l-nies. Hemm xorta jien nifhem illi l-ewwel wieħed jien dejjem irrid nagħmel aħjar. Jien nieħu pjaċir fil-verità b'din l-idea li jew li forsi jkun hawn min jkun hawn isma' li hemm dal-attakk min-naħa tal-Partit Nazzjonalista tar-ras imbras, ħalli meta tiġi l-elezzjoni li ġejja u ngħidilkom li l-underdog ma titkux fija. L-attakki min-naħa tal-oppożizzjoni ħajkomplu. Ħajkomplu għaliex jafu illi aħna differenti, aħna dik is-saħħa morali, elettorali u ta' enerġija illi nbidlu dan il-pajjiż u iktar ma jarawna inbidlu l-pajjiż il-qawwiet konservattivi iktar ħajattakkawna. Jien ngħid għall-attakki rridu nirreaġixxu mhux b'attakki, għall-attakki rridu nirreaġixxu b'ħidma, pożittività
u enerġija li niddeliverjaw dak kollu li għandna niddeliverjaw. L-ottimizmu il-ġid ġej minn pjan u dan il-pjan għadu fil-bidu tiegħu. Dan il-pjan fadallu ħafna affarijiet isbaħ, ikbar u li ħajħallu l-frott għaż-żmien illi ġej. U meta ngħidu Malta li qed tinbidel, din il-bidla għadha fil-bidu tagħha u ħatkun bidla li ħatkompli għaddejja fis-snin li ġejjin. Grazzi ħafna Prim Ministru, nirringrazzja lilkom ukoll il-ġurnalisti tal-mistoqsijiet tagħkom, ringrazzjament speċjali lilkom id-delegati tal-mistoqsijiet li għamiltu wkoll. Bekk aħna niġu fit-tmiem ta' dan il-programm infakkarkom u nħeġġiġkom biex issegwu l-aħbarijiet li jibdew fis-7:30. Infakkarkom ukoll li dan il-programm tistgħu issibuh fuq YouTube fejn għandna channel. Għandna wkoll paġna Facebook kontinwament aġġornata. Il-ħidma tkompli, grazzi tal-li kontu magħna il-kumplament tas-serata tajba.